Il-mulej qed ifakkarna li aħna fil-qalb tagħna jekk inkunu onesti magħna nfusna għandna dan id-don, għandna din il-kapaċità li niġġudikaw aħna stess x'inhu sewwa. U għalhekk huwa tajjeb li l-Istat jirrikonoxxi l-qawwa tal-kuxjenza tal-individwu manka wkoll aħna nirrispettaw il-kuxjenza tagħna. Itkun iebsa meta xi ħadd jitolbok timxi kontra il-kuxjenza tiegħek. Il-mulej qed ifakkarna li aħna mhux biss għandna l-kapaċità narfu imma wkoll niddeċiedu skont il-kuxjenza tagħna.